għamilna passi tajbin. L-ispezzjonijiet minn entitajiet u dipartimenti tal-gvern fuq in-negozji naqsu b'82%. Madankollu xorta waħda nżamm l-istess livell ta' monitoraġġ. Dan saħqu l-kap taċ-ċivil Mario Kutajjar waqt li spjega kif permezz ta' riforma fl-ispezzjonijiet tal-gvern. Din is-sena saru 928 spezzjoni flok 5231 waħda, wara li ġie skartat il-mudell antik u minflok is-servizz pubbliku qed iwettaq spezzjonijiet li jindirizzaw il-kwalità tan-negozji. Is-Segretarju Permanenti ewlieni qal li l-kwalità tan-negozji fil-fatt qed tiġi rikonoxxuta b'awards. Ir-riforma fl-ispezzjonijiet tal-Gvern tiġbor informazzjoni meħtieġa minn madwar 30 entità, tibni formola tal-assessjar bir-rekwiżiti u tintbagħat lin-negozju. Ir-riżultat tar-riforma kien li fejn qabel kienu jsiru 6 jew 7 spezzjonijiet minn entitajiet differenti, issa ssir spezzjoni waħda biss. It-tip ta' informazzjoni li tinġabar tvarja skont it-tip ta' negozju, iżda tinkludi aspetti varji fosthom l-aċċessibilità, is-sigurtà fl-istabbiliment, is-sorveljanza tas-suq fuq standards Ewropej tal-prodotti, indikazzjoni ta' prezzijiet u l-kundizzjonijiet tal-impjegati fost l-oħrajn. Waqt konferenza indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri u mis-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar, tnediet ukoll sistema ġdida li permezz tagħha stabilimenti lokali li jkollhom l-ogħla standards ta' konformità mal-liġijiet se jibdew jiġu rikonoxxuti. Iċ-ċertifikat High Standard of Compliance juri l-istabbiliment ikun qed jimxi mar-regoli fis-seħħ u qed jissodisfa l-obbligi legali kollha b'aktar serħan il-moħħ għall-konsumaturi. Din il-konferenza ġew rikonoxxuti 15 stabbiliment mill-qasam tal-home appliances. Dan is-settur servi ta' proġett pilota għat-tnedija ta' dan iċ-ċertifikat. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li dan il-Gvern jemmen fis-saħħa li l-għodda diġitali tagħti lill-operat kummerċjali. Irriservajt riżorsi liċ-ċivil, irriservajt ħafna ħela ta' ħin fin-negozji u dak il-ħin u r-riżorsi taw jintużaw f'affarijiet iktar utli. Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar qal li b'din il-ħidma s-servizz pubbliku qed inaqqas dejjem aktar il-burokrazija żejda, iżid it-trasparenza u jkattar l-effiċjenza għan-negozji. Mhux biss innaqsu l-ispezzjonijiet, imma qed nippremjaw minflok nikkastigaw lil min ikun mal-liġi, minflok nikkastigaw jew nieħdu passi kontra dawk li qegħdin kontra il-liġi, jew mhux qegħdin għal kollox mal-liġi, qegħdin nippremjaw u nimmotivaw lil dawk li huma totally compliant mal-liġi. U dak huwa ċ-ċertifikat tal-lum.